Sa tmiem il-ġimgħa li għaddiet kienu salvati 8,952 immigranti irregolari permezz tal-Operazzjoni Triton. Operazzjoni fil-Baħar Mediterran koordinata minn Frontex li bdiet fl-ewwel ta' Novembru li għadda wara qatt ta' traġedji fil-Mediterran. 42 persuna kienu arrestati brabta ma' traffikar tan-nies. Dawn id-dettalji ngħataw mill-Kummissarju Ewropew Dimitris Avramopoulos. Il-Kummissarju Ewropew qal li minkejja dan is-suċċess, it-traċedja li ħallit 18 persuna mejta viċin il-kosta ta' Lampedusa fl-aħħar jiem hija sinjal ta' kemm qatt fadal xi jsir. Dan permezz ta' rispons iżjed kredibbli fi spirtu akbar ta' solidarjetà u responsabilità. Il-Kummissarju żied jgħid li l-Istati membri għandhom jiffukaw fuq l-implementazzjoni tar-regoli l-ġodda tas-Sistema Ewropea Komuni tal-Ażil. Dan iwassal biex jonqos id-distak bejn il-ftit pajjiżi li rċievu l-ikbar numru ta' talbiet għall-ażil fl-Unjoni Ewropea u dawk li ma jaffaċċjawx din il-problema. Żied jgħid li l-Istati membri tal-Unjoni Ewropea għandhom joffru numru kredibbli ta' postijiet li fihom ikunu jistgħu jiġu rilokati immigranti irregolari. Din is-sistema tnaqqas il-pressjoni tal-ażil li teżisti fil-fruntiera tal-Unjoni Ewropea, speċjalment fil-Mediterran. Il-Kummissarju tal-Immigrazzjoni qal li mhux sostenibbli li jkollok sitwazzjoni fejn l-istess pajjiżi li fihom jiġu rilokati l-iktar immigranti huma l-istess pajjiżi li jirċievu l-ikbar talba għall-ażil. Sem jgħid li bħalissa għaddej studju fuq proġett pilota bil-għan li jintlaħaq burden sharing iktar ġust. Wa jittama lil qudiem l-Istati membri kollha jkunu voluti f'dan il-proġett.